Jien dawk li ġew nominati għall-ewwel edizzjoni tal-Malta Film Awards u qed nimmaġina illi wasal ekku l-ewwel mistieden tagħna Mario Micallef. Kif inti Antonella? Mario kif għadt il-papa għatlu x'aktarx ħajgħaddi sanna Mario li ora tinsix isselli li għalih. Selli li ħafna għalih. Bonġu Poġġi bil-qiegħda. Grazzi ħafna. Kif inti Mario? Mhux ħażin ta' Naħseb ġanna xi xahrejn li ltqajna jiena u inti. Naħseb għaddew xarej. Jgħaddi taf kemm jgħaddi malajr iż-żmien. Daka nindunaw meta tibda tikber, tajt il-laħwa żmien kif għadda. Mela, l-ewwel edizzjoni tal-Malta Film Awards fejn tajjeb illi ngħidu li kienu ġew sottomessi 72 produzzjoni. Kellna 80 producer, 70 screenwriter, 340 attur u kollox kien hemm 700 kreattiv. Imma f'Diċembru ġew imħabbra 9 nominazzjonijiet bi 18 il-kategorija. Inti, Mario, ġejt il-Best Male Actor fl-Ispettur u naħseb l-ewwel mistoqsija biex xieraq li nagħmilek kif ħassejtek meta smajt li ġejt nominat. Naturalment, soddisfazzjon kbira għaliex taf inti li minn daqsaw katturi li fil-fatt għadek kemm semmejt in-numru tagħhom tispiċċa mal-aħħar 5 huwa għalija diġà rebħa, hija diġà rebħa u kuntent ħafna. Kombinazzjoni konna qegħdin filming ma' Mario Filip Azzopardi li fil-fatt huwa l-awtur u d-direttur tal-ispettur u ġew jgħidulna li ħarġu nominations u għalunna speċi li kemm l-ispettur kif ukoll jiena ġejt innominat. X'taħseb fuq din l-inizjattiva li ħadet il-Kummissjoni tal-Film? Hija inizjattiva tajba ħafna, sabiħa, inizjattiva li tagħmel kuraġġ il dak li jkun għaliex huma rikonoxximent kbir. Jiena naf xi ġifieri għax diġà għaddejt minn din l-esperjenza sabiħa propju fil-1998 meta kont ħadd il-Best Actor tal-Malta Television Awards fil-parti li kelli ta' Dun Grejbil dak iż-żmien tfal jixu il-vapuri tal-Oliver Fitzgerald u Lino Grek. Allura nista' nifhem il-feeling tal-bniedem meta jkun innominat. Hija xi ħaġa sabiħa kif għadlek tagħmel kuraġġ il dawn l-atturi, speċjalment l-atturi żgħażagħ li għandna ħafna mhux ħażin. U hija xi ħaġa li llum il-ġurnata narawha mad-dinja kollha di u tagħmilek il-kuraġġ biex tkompli ttejjeb ix-xogħol tiegħek u x'hekk fil-mistier. Meta ingħatajt il-parti tal-ispettur. Grazzi. Proset, grazzi ħafna. Jien aktar meta kont narak terrobi, aktar kont nitħaq. Ma nafx għaliex. Li ma parti? Di il-parti tal-ispettur. Tal-ispettur, Dika konna, niftakar kont qiegħed nieħu kafe ma. Dejjem hekk inti tieħu kafe. Ejja, konna qegħdin nieħdu kafe ma' Mario Filip Azzopardi. F'kafeterija magħrufa l-Belt. Naraw ir-ritratti. Konna qegħdin bil-qiegħda insomma u da Mario għalli għandi ħsieb li nikteb għalli play għax di l-ewwel ma minnija teatru Manuel għana 3 sensiliet għalli u l-karattru prinċipali għalli qed nimmaġina lilek Mario. Insomma, għatlu jekk inti taħseb li dan, għatlu kif tlesti l-ewwel għat batuli. Niftakar kien batuli wara ftit ta' żmien u ġennint fuq. Huwa karattru challenge ħafna, karattru reali, għax hemmhekk li tal-li ħadd pjaċir naħdmu, għax dal-karattru tal-Ispettur Bonnici huwa karattru li taraħ fit-toroq. M'hemm bżonn ikun spettur jew membru fil-korp tal-Pulizija jista' jkun individwu wkoll fis-soċjetà. Imma il-karattru ħaj. Il-karattru ta' bniedem li qiegħed jgħix ħajtu kemm fuq ix-xogħol kif ukoll żgur. U l-ar meta l-problemi ta' fuq ix-xogħol toħodhom miegħek id-dar. Dik hija l-ar ħaġa u x'hekk. Allura kien hemm dan il-konflitt u kien irid jagħmel xogħlu bir-reqqa u kollox by the book u kollox bl-eżattura. Però huwa umanu kollu xi kultant ġieli żbalja u ħareġ barra mill-regola. Mario, forsi tajb anke nitkellmu dak li kulli jkun anke nominat fil-kategorija tiegħek, fis-sens x'taqgħod tgħaddilu xi messaġġ hekk
Mela, li l-ewwel net minn 5 li qegħdin innominati, 2 l-oħra, 2 minnhom huma ħafna ħbib tiegħi, Godwin Sherry u Mark Doneo, u 2 l-oħra huma atturi Ingliżi li sfortunatament li għadni qatt ma ntqajt magħhom. Imma mela le aħna jiena naħseb li huma bħali il-fatt li wasalna sem. Diġà huwa onuru xek. Din is-sena hemm xi sfidi oħra li dejjem kull darba forsi ġieli ġib sorpriża u ġieli meta tkun ma' xaħat, terġa' tkun ma' Mario Filippa Zoppardi u jerġa' jiġi xi ħaġa oħra. Fil-fatt se narġa' nkun ma' Mario Filippa Zoppardi, teleserje li issa irbaħt il-lottu li qegħdin niffilmjaw full swing bħalissa dejjem wasalna fl-aħħar tiegħu li nispiċċaw il-filming se joħroġ Marzu PBS ukoll u anke bi pjaċin nista' nħabbar għax għadu jifqalli Mario Filipp din il-ġimgħa stess illi l-ispettur hemm il-ħsieb illi iva l-PBS komplih. Allora sa naraw issa iġġara mill-ispettur propju l-aħħar li ħallejnieh illi kien weħel il-ħabs u milli beda jgħidli Mario l-ħsibijiet li għandu fil-kitba u dana se jkun interessanti daqs l-ewwel wieħed. Mario minn fit momenti oħra se jaslu oħrajn għaliex anke fl-introduzzjoni tal-programm jiena għattilhom biex jiġu wkoll. Però jiena nixtieq nawguraw wkoll mhux dawk l-attur li qegħdin fis-sezzjoni tiegħi, il-kull minnu nominat għax naf li hemm kulħadd jitkellem bħalissa fuq il-Malta Film Awards. Kulħadd teċċita. Kun okkażjoni sabiħa. Ekku. It's a pity li din id-darba differenti sa tkun bla udjenza, imma l-udjenza se jkunu fuq televizjoni għaliex is-serata sa tiġi trasmessa diretta. Allura mħabba ċirkostanzi li qegħdin fihom tal-COVID. Ma jkollok tgħix f'dawn iċ-ċirkostanzi, ġifieri. Dik li aħna rridu naraw kif se nduru magħha, kemm noqogħdu attenti, kemm jista' jkun. Importanti li tittoqgħod attent u jiena nieħu spunt u se nipprofetta ruħi kif għad kemm darba. Iva, importanti li dak li jkun jieħu il-qima u issa l-booster u koll għaliex sinjal ċarissimu li min jieħu il-qim, min jieħu l-vaċċinu, min jieħu il-booster mhux ma taqbdux tal-COVID, imma taqbdu ħafifa. Ekku, ħanifu l-ewwel wafqa sakemm nistennew il-mistiedna illi jmissu hawnhekk Ivan, għażilt inna kanzunetta oħra sabiħa. Kanzunetta oħra, Diamonds on the Inside ta' Ben Harper. Sabiħa ħafna, titratta fuq tfajla. ħafna drabi id-diski trattaw fuq nisa jkunu daqsxejn sbieħ mhux każi. Fuq l-ġille. Fil-ħelwa tal-aġeb l-ewwel diska għamilna bħala Bernier Poet. Intlaqat tajba. Nisimgħu flimkien. I knew a girl